L-ex kap nazzjonalista u llum kellim tal-Oppożizzjoni għall-Finanzi Adrian Delija insista li l-proposta tal-Partit Nazzjonalista immexxi minn Alex Borg għandhom ikunu issostanzjati u għal dan meta mistoqsi minn One News barra il-Parlament dwar il-miżuri imresqa mill-kap attwal nazzjonalista dwar tnaqqis tat-taxxa biss għal dawk il-ġenituri li għandhom żewġ titfal. Kif svelat minna ukoll it-tnejn Alex Borg laqqas biss jaf kemm it-tax bracket tagħha u Delija wieġeb li l-proposti iridu jkunu sostanzjati. Il-Partit Nazzjonalista meta titkellem fuq kwalunkwe proposta li għandha x'taqsam mal-finanzi, ċertament irid ikun hemm figuri li jissostanzjaw. Hemm daw il-figuri dik il-mistoqsija tiegħi. 100%, però X'inhi? Però mhijiex xi ħaġa li twieġeb waħda. Klim Delija ukoll jidher ċar li hu botta ċara lil dak li s-sajf li għadda rebaħlu b'44 vot fl-aħħar jiem Borg ftaħar bi proposta li skontu se jiffranka iżjed taxxa lil ġenituri minn dik li introduċa il-Gvern mill-bidu ta' din is-sena. Dan anke il-proposta tiegħu tħalli barra ma' 30,000 familja għax tiddiskrimina magħhom peress li għandhom biss wilt wieħed. Diġà ħriġna proposti li kieku l-Gvern implementhom kienu jkunu ħafna aħjar minn din. Ħriġna proposta tal-Parent tax bracket fejn b'din it-tax bracket ġdida kieku l-Gvern implementa il-koppji Maltin u Awċin kien ikollhom 8,500 fil-but fuq it-tieni wilt. Iżda ma dan l-istazzjon fl-aħħar jiem laqqas kien kapaċi jgħidilna kemm it-tax bracket tal-proposta tiegħu stess. Aħna ħajkonna wkoll fost oħrajn il-parent to tax bracket illi il-parent to tax bracket tinċa sa nispondi. Il-parent to tax bracket u ċifra ta' tax bracket. Fund u l-child ċifra ta' tax bracket però. Tista' tinċa sa nispondi. ċifra ta' tax bracket. Ħan rispondik, mena, aħna ħanibnu fuq dak li sar tajjeb. Ħandaħlu il-parent to tax bracket, ħandaħlu il-child tax fund li minna ħajgawdu il-familji. X'inhi il-bracket? X'inhi il-bracket? Ta' min ifakkar li l-kap nazzjonalista ikkopja il-proposta tiegħu minn fuq diskors tal-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana fil-Parlament xhur sew qabel effettivament tħabbret il-miżura fil-baġit li jiffermuzza.